li iva, the only way forward at this present point in time huwa elezzjoni ġenerali. Jeffrey Pulicino Orlando qal li wara l-vot tal-ħamis li għadda fil-Parlament, il-problema ta' instabilità għadha tiddomina. Waqt il-programm affaritana fuq wan il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli qalet li din hija biss perċezzjoni. Qed tinħoloq ukoll perċezzjoni li hawn instabilità papali fil-pajjiż u naħseb inkunu ferm inġusti meta ngħidu li hawn instabilità totali fil-pajjiż. B'Jeffrey Pulicino Orlando jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' jdaħħal rasu fir-ramel u jagħmel ta' birruħu li mu qed jiġri xejn. Żgur tkun isek ostrich brasek imdeffes ġor-ramel biex inti tajt li hemm fil-pajjiż stabilità u naħa l-oħra tal-munita, Martez. Ma tistax tajt le li huma affarijiet allura li ħajwaslu biex nkunu aħna business as usual. Marta Sportelli qalet li kieku kienet jiflok Franco De Bono qatt ma kienet tasal li tieħu l-pożizzjoni li ħawu. Le, li kont jiena jien m'iniex membru tal-Parlament, però li kieku kont jien ma kontx nieħu l-pożizzjoni illi ħa Franco De Bono. Qalet ukoll il-poplu Malti Wawċi ma jridx elezzjoni ġenerali. Il-poplu Malti ma jridx elezzjoni. Għal darba oħra jwieġeb Jeffrey Pulicino Orlando u jgħid li Franco De Bono għamel dikjarazzjonijiet serji ħafna dwar Lorenz Gonzi fost l-oħrajn li huwa mmexxi minn xibka ta' ħażen. Jiena kien nkun il-coach ta' dan it-tim li huwa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, jiena kont nara kif nagħmel from day one biex ninkludi lil kulħadd. Stajna użajna aħjar ħansemmihom ta' il-Luis Gallia, stajna użajna aħjar il-John Dalli, kellna neħilsu minnhom permezz ta' SMS. Fil-waqt li qal li mhuwiex aċċettabbli li uffiċjal qoli tal-Gvern jirreferi għal Franco De Bono bħala biċċa deputat, Pulicino Orlando insista li t-tmexxija ta' Gonzi PN uriet nuqqas ta' rispett lejn uħud mill-membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Martez, hija ħasra li wasalna f'dan l-istadju, jiena kont forceful ħafna kemm jien u kemm deputati oħra, sħabi, fir-rigward tal-konsultazzjoni. Ħansemmi eżempju tipiku. Li inti titratta editur ta' gazzetta, iktar b'rispett mill-Grupp Parlamentari tiegħek ħanati eżempju ċarta. Aħna l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista sirna nafu la ħajġi nominat bniedem li għandi rispett trement leħta l-Avukat Giorgia Bella biex illum il-ġurnata huwa l-President Giorgia Bella, meta ftaħna l-Sunday Times il-ħadd filgħodu, ġurnata qabel ma ġejna konsultati għatta parsi mbagħad fil-Grupp Parlamentari. Għadura le, hemm problema. U tweġġa' għax maħniex biċċa deputati. Kien f'dan il-ħin li d-deputat nazzjonalista irrefera l kunsill Ġenerali tal-ħadd u qal li Lorenz Gonzi m'għandux ifittex l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista imma ta' Franco De Bono. Ħanerġa' ngħid, ħajmur fuq il-Kunsill Ġenerali jista' jmur fuq kull sezzjoni tal-Partit Nazzjonalista u m'għandix dubju li Lorenz Gonzi ħajsib l-appoġġ tagħhom. L-appoġġ li wieħed irid ifittex imma huwa l-appoġġ ta' Franco De Bono.